L-ex viċi kap nazzjonalista David Aġus ftaħarlu kemm il-darba ħareġ iġġammja lin-nies fit-traffiku. Din id-dikjarazzjoni għamilha wara li ħareġ fil-beraħ kif il-midja nazzjonalista laqgħet suġġeriment biex jiġi staġnat it-traffiku fil-pajjiż. Fuq ir-radju tal-PN u qal li issuġġerixxa li Malta għandhom joħorġu nies fit-toroq u jiġġammaw it-traffiku apposta. Il-preżentatur laqa da suġġeriment ukoll. Mhux sar imma di. Ġieli għamilta jien ukoll. Is-suġġeriment biex it-traffiku jitwaħħal apposta intlaqa mill-preżentatur ta' Radio 101 Simon Kassar li wkoll jaħdem fl-uffiċċju tal-komunikazzjoni tal-kap nazzjonalista Bernard Grech. Qed jgħidu li hemm ħafna telefonati, imma ovvjament mhux se jirnexxilna ndaħluhom kollha sal-aktar ma żommu fil-qosor iktar aħjar, insellmulek. Yes. Iva. Joe Miss Water, ħanej waħda. Jiena nagħti parir li jiġġamjaw it-traffic għax dik darba minni għal Marta u rnexxi kienet bella ħnija ma tażammina traffic. Grazzi, Sinjur, tal-suġġeriment tiegħek. Is-suġġeriment instema fi programm li fih kienet jieħu semm ukoll is-Segretarju Ġenerali Caretaker Michael Piccinino li mank almenu li senkelma kontra dak li kien qed jingħad. Dan meta hu wkoll magħruf kif reputatament saru tentattivi fil-jakki mill-Partit Nazzjonalista biex jostakala kull żvilupp, inkluż mill-fera estremista tiegħu waqt li ħadmu kontra Malta anke fil-fora Ewropea u internazzjonali biex ifixklu il-ħidma tal-Gvern Laburista. Esponenti tal-PN ukoll jattakkaw kemm jistgħu lil kull ma jdoqx il-qampina tagħhom biex jippruvaw jiksbu punti politiċi. Fl-aħħar jiem, l-awditur qrib il-fela estremista nazzjonalista Godfrey Leona Ganado li mhux l-ewwel darba għajjar lill-esponenti laburisti stqar li l-membri parlamentari Ewropej għandhom jaħdmu biex Malta titlef il-fondi Ewropej. Ganado li kien intefa' barra il-Palazz ta' San Anton meta l-Blue Heroes marru għand il-President biex iqaxxu lil Lejdi Delija minn kap tal-Oppożizzjoni, kiteb ukoll kontra pajjiżna u l-Partit Laburista. Ganado kien ukoll l-istess persuna li kien saħansitra qal li jrid l-aks u t-tallaba fit-toroq kollha ta' pajjiżna bl-iskop aħħari li l-Partit Nazzjonalista jitla fil-Gvern.